Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg ħabbar setta proposti li jindirizzaw il-qasam tas-saħħa. F'konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali, Dr. Borg wiet li se jintroduċi sistema ta' Care Navigators li bija persuna tkun inkarigata tikkoordina l-appuntamenti mediċi fost oħrajn għal pazjenti. Ħabbar ukoll Command Center ċentru fiċ-ċentri tas-servizzi tas-saħħa li fost oħrajn għandu lan li naqqas il-ħin ta' stennija. Permezz ta' Just-in-Time Command Center fiħdan is-sistema nazzjonali tas-saħħa sabiex ikun hemm kollox segwit b'mod ċentrali sabiex ma jkunx hemm dewmien jara fejn hemm theater capacity li mhijiex użata, jara fejn hemm bottlenecks, jara kif il-listi jitnaqsu b'mod strutturat. Wiegħed ukoll il-bidu ta' sistema magħrufa bħala Digital Front Door, sistema ċentrali li tiġbor id-data tal-pazjenti biex ikun hemm kollox miġbur, ikkoordinat u strutturat għal aktar effiċjenza. Dr. Borg qal ukoll se jinċentiva lil żgħażagħ ta' bejn il-15 u l-25 sena biex iżommu ruhom b'saħħithom. Ser inniedu l-proposta Fit for Life fejn żgħażagħ bi 15 u 25 sena ser jingħataw grant ta' €300 fi smartwatch għaż-żgħażagħ tagħna. Dr. Borg qal li fl-ewwel 100 jum ta' Amministrazzjoni Nazzjonalista jinnegozja pakkett finanzjarju ġdid għal ħaddiema tas-saħħa. Ħabbar ukoll li tidnieda garanzija għal mediċini kollha tal-kanċer jitlu fil-formatorju tal-Gvern u jingħataw b'xejn. Matul il-konferenza Dr. Borg qal li bih fit-tmum tal-pajjiż jibni 4 sptarijiet f'leġislatura waħda. Qal li Gvern Nazzjonalista jinvesti €350 miljun għal bini ta' sptar ġdid f'Għawdex b'400 sodda, €160 miljun għal bini ta' sptar fit-Tramuntana ta' Malta, €80 miljun għall-espansjoni tal-Pawla Hub u €20 miljun għaċ-ċentru tar-riabilitazzjoni. Tenna li Gvern Nazzjonalista jinċentiva aktar Maltin jitlu fis-servizzi tas-saħħa bi stipendju daqs il-paga minima ta' madwar €1,000 fix-xahar u jiġbed lura lejn Malta professjonisti tas-saħħa billi jagħtihom ħelsien mit-taxxa għal 5 snin. Tem li Gvern Nazzjonalista joffri kredibilità fis-saħħa għax għalih hi l-aqwa priorità.